Il-Ministeru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal temm konsultazzjoni pubblika bil-għan li jsiru emendi fil-liġi tal-addozzjonijiet lokali. F'din il-konsultazzjoni huwa laqa proposti mingħand il-pubbliku u entitajiet li jaħdmu fil-qasam tal-adozzjonijiet tat-tfal sabiex jikseb aktar għarfien dwar dan is-suġġett delikat u li joħloq emozzjonijiet diversi. Il-konsulenta legali Daniela Azzoaprdi Bonanno ppreżentat sommarju ta' proposti fejn fil-maġġoranza tagħhom iduru mal-kunċett u l-bżonn li tingħata aktar stabbiltà, permanenza u direzzjoni fil-ħajja ta' tfal. Fost oħrajn fil-konsultazzjoni pubblika ġie propost li tfal ikollhom aċċess għal profil mediku tal-ġenituri bioloġiċi sabiex bekk ikunu jafu l-identità medika tagħhom. Meta inti għandek minuri li qed jiġi adottat, issir medical profiling tiegħu jataħħam biex inti meta jmorru għand speċjalisti, jmorru għand tobba, jmorru l-visti tal-isptar, ikunu jafu l-identità medika tagħhom, mhux sempliċement dak li jafu huma. Dr. Azzoaprdi Bonanno spjegat ukoll kif kien hemm suġġerimenti konfliġenti dwar l-għażla tal-kunjomijiet ta' tfal adottivi. Kien hemm min qabel u enfasizza anke illi tkun l-għażla tal-minuri ovvjament b'sapport minn professjonisti illi jagħżel bħala minuri jekk jirċiżhom il-kuljum tal-familja bioloġika għaliex ovvjament ikollu kwistjoni ta' identità u ta' kif jafuh sa dak il-punt f'ħajtu li ma kuljum ikun jafuh. Min aspetti ieħor kien hemm insostna li meta jkun hemm adozzjoni, it-tfal jiġu parti mill-familja adottiva tagħhom u bekk jieħdu l-kunjom tal-familja. Issa ser ikun qed jiskatta proċess ta' konsultazzjoni ieħor legali li jieħu suġġerimenti ta' tfal f'kura adottiva. Bekk ikomplu jsiru passi favur aktar kuxjenza tal-adozzjoni lokali. Hemm tfal hemm barra li huma fis-soċjetà tagħna, fil-komunità tagħna li jistgħu jiġu adottati. Local adoptions f'pajjiżna huma relattivament numru żgħar. U meta wieħed isli għandek madwar 350 tifel jew tifla li mhumiex fid-dar naturali tagħhom għaliex ma nix niffaċilitaw illi dawk ukoll ikunu soġġetti li jistgħu jiġu adottati f'pajjiżna.